Minkejja li pubblikament l-Awtorità Servizzi Finanzjarji qalet li l-klijenti ta' Satabank ġew ikkuntattjati dwar l-aċċess għal flus tagħhom, fir-realtà ħafna individwi u negozji għadhom fil-għama għaliex ħadd ma għamel kuntatt magħhom. Fis-qarrija l-kelliema l-Oppożizzjoni għall-Ekonomija, Servizzi Finanzjarji u l-Innovazzjoni Kristi De Bono qalet li dawn is-sidien qed ikunu frustrati u qed isofru minn inġustizzja. Ma' kull ġurnata li tgħaddi dawn il-klijenti ta' Satabank qed isofru dannu kbir għan-negozji tagħhom u għall-abilità tagħhom li jħallsu lill-ħaddiema u lill-klijenti tagħhom b'ammonti sostanzjali ta' flus imsakrin f'dan il-bank bla ma l-awtoritajiet tawhom xi ħiel dwar meta jista' jkollhom aċċess għal flushom. L-istqarrija tfakkar li dawn in-negozji huma businesses leġittimi li investew f'Malta bl-inċentivi li nataw fil-passat u jixtiequ jkomplu jinvestu f'Malta la darba qegħdin hawn imma qed iħossuhom ostaġġi ta' sitwazzjoni li l-awtoritajiet mhumiex jimmaniġġjaw tajjeb. Dawn in-negozji spiċċaw jissiltu biex ikollhom servizz essenzjali bħal dak bankarju. L-istqarrija tkompli li fid-dawl ta' dawn il-fatti rappurtati wkoll fil-medja huwa evidenti li l-assigurazzjoni li ngħatat mill-MFSA dwar il-kriżi ta' Satabank ma tistax tittieħed bis-serjetà u mhijiex kredibbli. Il-Partit Nazzjonalista temm l-istqarrija jesiġi lil ħafna klijenti ġenwini ta' Satabank jingħatalhom aċċess għad-depożiti li għandhom mal-bank u jingħataw ukoll kumpens għad-danni li sofrew f'din il-kriżi.